Matul is-sena li għaddiet l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fl-istħarriġ tiegħu dwar is-safar tal-Maltin sab li aktar minn 667,000 ruħ siefru lejn diversi destinazzjonijiet. Din kienet tfisser żieda ta' 16.5%. Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li bejn Jannar u Diċembru li għadda, il-Maltin nefqu aktar minn 563 miljun euro fuq safar. Dan ifisser 9% aktar mill-2017. L-NSO jgħid li fl-aħħar 3 xhur tas-sena li għaddiet, il-Maltin għamlu aktar minn 184,000 vjaġġ, żieda ta' kważi 15% fuq l-istess perjodu tal-2017. L-Italja u r-Renju Unit baqgħu l-aktar destinazzjonijiet infittxija mill-Maltin bi kważi nofshom jażlu dawn id-destinazzjonijiet. In-nefqa tal-Maltin bejn Ottubru u Diċembru li għadda żdiedet bi kważi 8% u ammontat għal aktar minn 148 miljun euro. Ras għal ras, il-Maltin nefqu ma' 800 euro għal kull vjaġġ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.